Matul il-jum tal-ġimgħa tħabbar li s-sistema tal-punti fuq il-liċenzja tas-sewqan se tkun qed tinfirex fuq is-sewwieqa kollha mill-ewwel ta' Diċembru li ġej. Sistema li sallum il-ġurnata torbot biss lis-sewwieqa l-ġodda l-ewwel 3 snin mindu jġibu l-liċenzja fi żmien magħruf bħala probation period. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif persuna jingħaddula l-punti meta tagħmel kontravenzjonijiet kbar. Teħel il-punti għal ksur ta' regolamenti li nissabħati dwarhom l-iktar importanti, mhux fuq kull ksur, għax kien hemm min ħaseb illi jekk tipparkja fuq yellow line pereżempju teħel il-punti. Le, fuq il-kontravenzjoni l-iktar importanti. Iżda kif se taħdem eżattament is-sistema? Jekk inti teħel 12 punt f'perjodu ta' sena, inti ħajkollok konsegwenza. Jekk tagħmilha darba biss, ħajkollok konsegwenza mod, jekk tagħmilha iktar minn darba, ħajkollok konsegwenza mod ieħor. Jekk inti teħel inqas minn 12 punt, teħel pereżempju 6 punti, dawk is-6 punti jinħaffrulek wara sena minn mindu tkun weħilt is-6 punti. Il-konsegwenza se tkun li tiġi sospiża l-liċenzja tas-sewqan għal perjodu ta' żmien. Din ir-riforma se tkun qed issir wara proċess ta' konsultazzjoni wiesa' mal-pubbliku u l-partijiet interessati u wara proċess leġislattiv fil-Parlament. Magħha se jiġu inklużi żewġ riformi oħra. It-tieni riforma hija riforma li biha qegħdin nagħmluha iktar jibsa għal min isuq u jixrob fejn set ngħidu li t-threshold aċċettabbli huwa iktar viċin il-prattika fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea u mhux iktar kif illum fejn għandna l-iktar sistema laxka ta' kemm tista' tixrob qabel is-suq. U tielet riforma hija li jihraxu il-pieni għal min isuq taħt l-effett tax-xorb. Bla ħari ta' dawn it-tliet riformi jkun li jkollna toroq iktar sikuri. Se tibgħat messaġġ b'saħħtu li ma rridux imwiet fit-toroq tagħna, ma rridux nies iweġġgħu fit-toroq tagħna. U aħna rridu naqsu kemm jista' jkun l-abbuż mix-xorb illi nafu li qed iwassal għal ħafna imwiet, ħafna persuni li jweġġgħu